Vettura tat-tifi tan-nar tas-sittinijiet għadha kif ingħatat lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex tkun fost il-kollezzjoni tal-Mużew tal-Vetturi tat-tifi tan-nar illi hemm f'Ħalfar. Din il-vettura partikolari hija kemm xejn aktar speċjali għaliex intużat fit-traċedja tal-ajruplan Vulcan Bomber illi ġara f'Ħażabbar fl-1975. Traċedja li ħallet 6 persuni mejta u li tfakret lejn 9 Ottubru illi għadda. One News mar Benajsa għand Michael Kakija tal-PT, illi saftitilu kien sit il-vettura stess. Dik kienet tal-Pulizija. U dik għandha admin ta' 65. U l-Pulizija kienu bawa l-missieri u semawlinna l-ħija fl-89. U mbagħad meta waqal il-Volkan ta' Ħaddabbar daħħadet tem. Ħadet fituwi. U mbagħad għalek isok tħoss mbagħad li tija l-mużew għad fija storja. Hija qed tifhem. Tkellimna wkoll mal-uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani, illi spjega li l-vettura servit anki taħt il-forzi tal-ajru Irjali. Servit taħt l-RAF u mbagħad komplet isservi taħt il-Korp tal-Pulizija fit-taqsima tat-tifi tan-nar tagħhom, kunu nistgħu nirrestawrawha u bekk nagħmluha fil-mużew tad-Dipartiment li l-qoddim beħsibu jagħmel ħafna aktar vetturi li jintużaw hawn Malta fit-taqsima tat-tifi tan-nar ta' Malta kollha li servew hawn Malta. Komplejna nitkellmu ma' Michael għal plifdalijiet u inġenji illi għatandu fl-alqa ċkejkna ta' familtu. U nassigurawkom illi l-mawra sandu tieħdok lura fi żmien l-Ingliżi u anke żmien il-gwerra, bl-artefatti illi għadu jżomm ta' dak iż-żmien bħal fliexken tal-luminata, arloġġi, ritratti u anki roti. Esperjenzajna wkoll id-daqq tas-sirena tal-gwerra mill-viċin. Ma stajniex ma nistaqsux jekk hemmx vettura partikolari illi għandha post speċjali f'qalbu. Għandi waħda l-morridja, dik is-sewda. Dik missieri kien imur għadhom dort preka. Mill-Ħamrun li żluber Zabbuda u Benajsa għal-Quddies. Tifhem, dik sabiħa. Illum Michael għandu 68 sena u kuljum iqatta ħin twil mal-karozzi isewwi u jinnavika, jara x'hemm bżonn u anke jħalli n-nostalġija ħelwa taħkmu u jaħdem. Meta staqsejnieh qatt ċadditlu minn moħħu li jieqaf minn dan id-delizzju, bid-bissima ċkejkna ħallina b'dan il-ħsieb. U tiku mmut, tiku hekk il-ħajja tagħna. Tibqa' ħajja, dejjem tibqa' ħajja nibqa' nagħmlu.